Fil-budget 2020 il-Gvern naqas milli jsemmi l-metro u l-konsultazzjoni dwarha. Fl-istess waqt il-Gvern ikkonferma li se jkun qed jieħu l-artijiet tal-bdiewa biswit il-bypass tal-Imrieħel kif qal li se jitkomplew ix-xogħlijiet f'din iż-żona. Fil-budget il-Gvern qal li se jkun qed jerġa' jagħmel użu sostanzjali mill-fondi Ewropej. Il-Gvern wieħed tal-darb'oħra trasport b'xejn u qal li minn Ottubru 2022 it-trasport pubbliku se jkun b'xejn għal kulħadd u tax jifhem li din se tkun l-unika soluzzjoni biex it-traffiku f'pajjiżna jonqos. Il-wegħda tat-trasport b'xejn kulħadd kienet ħarġet mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali tal-2017. Fid-diskors tiegħu Clyde Caruana qal li se jkun qed jgħin biex jinxtraw aktar scooters, però ma tal-ebda indikazzjoni li se jkun qed iwassal xi forma ta' regolarizzazzjoni dwar l-użu tal-scooters. Il-Gvern qal ukoll li se jkompli implementa l-iskema tal-iskrepjar tal-karozzi, xi ħaġa li kienet bdiet taħt Gvern Nazzjonalista. Il-Gvern Laburista fil-budget ma mill-ebda referenza għal fatt li biex jitwessew it-toroq qed jinqerdu u jitqaċtu jew jiċċalqu mijiet ta' siġar, iżda qal biss li ħawwen ħafna siġar. Issemmew ukoll proġetti bħal dak ta' Triq Sant'Anna fil-Florjana fil-waqt li reġa' qal li se jitkompla il-proġett li jitkabbar il-Park Nazzjonali f'Taqali.